Ġimoqri l-proċess u ġie stabbilit it-tarif kontra Suor Maria Grazia de Grisoni. Soru fil-monasteru ta' San Ġwan ġewwa Firenze li ġiet akkużata bil-qtil permezz tal-velenu tal-imsejkna mejta Suor Porzia de Bartolini. Biss l-ordni ridet timxi mar-regoli. Dan kien ifisser li jridu jsiru l-investigazzjonijiet u jseħħ il-proċess penali. Illustrissimu Reverendissimu Gran Mastru u membri tal-Venerandu Kunsill. Hawn qudiemna għandna akkuża kontra Suor Maria Grazia de Grisoni. Issa nistieden il-kummissarju li ħassib l-indaġni dwar dan il-każ biex jiżvela t-tarif li ħareġ waqt il-kompilazzjoni. Illustrissimu Gran Mastru u Reverendissimi Kummissarji, humilis destus vostro. Mill-indaġini li għamilt fil-monasteru u fil-Knisja ta' San Giovannino tas storijiet kavalierese tas Soċjetà Ġirosolmitana ġewwa l-Belt ta' Firenze, preċiżament via San Gallo, jiena tħalt fid-dettall biex insib, nindaga u nara bajnejja x'wassal għad-delitt tal-imsejkna Suor Porzia de Bartolini. Ovvjament il-kunsilliera semgħu bir-reqqa u xtarru dak li beda jgħid il-kummissarju. Fil-kunvent tas-sorijiet hemm numru mdaqqas ta' sorijiet żgħażagħ, oħrajn ta' età avvanzata u oħrajn xjuħ. Jiena tkellimt magħhom biex nara eżattament x'ġara u li ġara kellu konklużjonijiet traġiċi. Hawn ta' min jgħid li ż-żewġ sorijiet kienu ġejjin minn familji magħrufa u ta' importanza. Is-soru li ġiet akkużata bid-delitt, Suor Maria Grazia de Grisoni, kienet tiġi mill-qrib tal-Granduka ta' Toskana, filwaqt li Suor Porzia de Bartolini kienet in-neputija tal-Arċisqof il-Monsinjur Onofrio Bartolini dei Medici, li wkoll kien irrakkomanda biex tidħol f'dan il-kunvent. Dan il-każ li kien sar magħruf bħala l-iskandlu San Giovannini seħħ fl-1583 fis-16 ta' Lulju. Żmien meta l-kavallieri kienu fl-aqwa tagħhom wara ir-rebħa fuq it-Torok fl-assedju tal-1565. U wasalt tal-konklużjoni li qiegħed nissuspetta li l-mejta ġiet avvelenata. U sirt naf ukoll illi Suor Maria Grazia de Grisoni u Suor Porzia de Bartolini kienu ħbieb sew. Iżda hemm dokumentat li l-ħajja fil-kunvent ma kienx ħajja faċli. Anzi, kienu jużaw l-espressjoni li l-ħajja fil-kunvent setgħet kienet un inferno monacale. Wieħed irid jifhem
li l-ħajja ta' soru għal snin twal maqtuwa mid-dinja ta' barra seta' jkollha riżultati korroħ psikoloġikament. U ħafna drabi, it-tfajla tkun daħret soru kontra r-rieda tagħha stess. Barra mill-fatt li numru sew ta' sorrijiet maqfula f'kunvent kienu wassal għal sitwazzjonijiet fejn il-komunità ridet titgħallem tidra tgħix flimkien. Hija natura tal-bniedem li fejn hemm komunità ta' nies jgħixu flimkien. Iktar u iktar nisa maqfula bejniethom. Jimbtu ċertu emozzjonijiet. Ħbiberija jew għejra. Jew anki l-mibeda. Forsi kun hemm il-favoriti tal-madri u xi superjuri oħra. Waqt li xi sorrijiet oħra jiġu trattati b'mod differenti. Imbagħad jiġri. Timbet il-mibeda u l-għejra, jew anki il-vendetta. U jiena qed naċċenna li Suor Marija Grazia de Grisoni ammettiet il-ħtija tal-qtil ta' Suor Porzia de Bartolini. U din l-ammissjoni saret min jedda bir-rida tagħha stess jew taħt tortura. Nirrepeti, Suor Marija Grazia de Grisoni ammettiet il-ħtija tal-qtil ta' Suor Porzia de Bartolini. Daqshekk business ta' ngħid. Ma nistgħux ngħidu jekk ammettietx taħt tortura. L-aktar meta tqis li Suor Marija Grazia kienet ġejja minn familja tant għolja fis-soċjetà li hu fiċ-ċertu li dokumentat m'hemm assolutament xejn. Interessanti ngħidu li meta Suor Marija Grazia wettqet dan id-delitt kellha biss 24 sena u l-vittma tagħha kienet wisq akbar minnha. Allura seta' ġara. Moħħ il-kunsilliera beda jimraħ u jispekula. Setet kienet din il-ħbiberija bejn Suor Marija Grazia u Suor Porzia. Biss tibqa' d-domanda. Il għaliex Suor Marija Grazia qatlet li Suor Porzia? Ejra? Ġibda? ġenn? Ma nafux. Għax kollox indifen ma l-istess vittma u ma l-istess awtriċi tad-delitt. Biss moħħ il-kunsilliera beda għaddej dak li mhux mistenni. Għaliex qtil ta' soru bil-velenu kien ifisser li hemm raġuni. Imma setet kienet. Vendetta? Ejra? Jew tpattija. Il-kunsilliera iktar u iktar ħasbu f'xi ħbiberija li seta' twassal għal għaqda. U l-għaqda fis-solituni ta' kunvent jisabiha. Imma l-ħbiberija tista' tinbidel. Jista' jkun li fuq kollox dan kollu kienet sempliċi ejra. Iż-żewġ sorijiet kienu ħbieb ħafna. Suor Porzia setet kienet tajnuna biex twennes lil Suor Marija Grazia fl-ewwel jiem li daħlet fil-kunvent. Min jaf? Mekku il-każ. Tajt Suor Marija Grazia ma ħadiġ gost li Suor Porzia kienet ħabiba ma' sorijiet oħra, u l-iktar ma' xi soru partikolari oħra.
Dak kien il-każ? Jista' jkun? Jekk il-każ seħħ ġewwa kunvent Firenze, Suor Marija Grazja ġiet miġġuba Malta għall-proċess. Insibu żewġ noti fil-manuskritt. Waħda datata 7 ta' Novembru 1583. L-Illustrissimu Reverendissimu Grammastru u l-Venerandu Kunsill wara li jeżaminaw bir-reqqa r-rapporti tal-kummissarji fuq l-imsemmija proċess wara l-att tal-voti, iddekretaw unimament li tinġabar l-Assembleja Pubblika permezz tad-daqq tal-qampina kif inhi l-użanza u li skont it-termini tal-istatut jittieħdu proċeduri kontra l-imsemmija Suor Marija Grazja de Grisoni billi din tiġi mneżża minn soru u wara dan tingħalaq bejn 4 ħitan imkaħlin. Suor Marija Grazja de Grisoni, wara li ġiet imneżża mill-abiti ta' soru, umiljazzjoni kbira. Ġiet mifruda mill-bqija tal-komunità tas-Sorjiet u meqjusa bħala ħaġa mħassra u moqżiża. U fl-aħħar ġiet magħluqa ġewwa ċella għal-omor. Wara dan kollu ma tistax ma taħsibx. Imma għaliex fadal biss 2 paragrafi fuq dan il-manuskritt tal-proċess penali ta' qtil ta' soru. Sar minnu l-verbal miktub tal-proċess penali u kif nafuh dan kollu. Dak li ġi salvat insibuh f'2 noti fil-ktieb Libri Konċiljaru. Għalina ndeb il-karta. U għazgur li l-ordni ma ridiċ li dan il-proċess penali xi darba jinstab u jixxandar u jħassar ir-reputazzjoni tal-istess ordni u lanqas tas-superjuri tal-kunvent ta' Firenze. Wara kollox dawn is-Sorjiet kienu ġejjin minn 2 familji nobli. Biss biex teħles minn dan id-dokument kien ifisser li jrid jitwettaq rejat illegali. Allura kif osfor? Min jaf. Forsi wieħed iħalli l-immaġinazzjoni timraħ u jispekula ftit u jassumi seta ġara. Ma dan huwa biss tħajjil fit